L-ewwel xhur ta' tmexxija Laburista fis-Siġġiewi kienu kkaraterizzati minn kontroversji fl-ewwel wara l-oħra tal-Kunsill lokali. Minkejja l-leġislatura għadha fil-bidu diġà tispikka l-inkompetenza u nuqqas ta' professjonalità li bih qed jitmexxa l-Kunsill tas-Siġġiewi minn Sindku Laburista Sant. Dan kien innotat ukoll mill-minority leader tal-Partit Nazzjonalista, Alessia Bsajla Żammit, li kienet mistiedna fuq il-programm Il-Kunsill tiegħek fuq Net FM, ippreżentat minn Sen li Żammit. Alessia Bsajla Żammit spjegat li fl-ewwel xhur ta' tmexxija Laburista fis-Siġġiewi, is-Sindku l-Kunsilliera Laburisti irtiraw żewġ appelli importanti mill-Awtorità tal-Ippjanar f'deċiżjonijiet li aktar iħarsu l-interessi tal-applikanti milli tar-residenti Siġġiewin. Appell minnhom li kellu lan li jsir immaniġġjar aħjar ta' traffiku fiż-żona tar-Ramija kien sar bi qbil unanimu u taħt it-tmexxija tas-Sindku Laburista Sant stess. Alessia Bsajla Żammit spjegat li fil-laqgħa ta' Novembru imbagħad il-Kunsilliera Laburista resqu mozzjoni biex jirtiraw appell fuq il-proġett massiv ta' social housing tal-Gvern. Huma rrifjutaw ukoll li jagħmlu laqgħa ta' konsultazzjoni fuq din il-materja u injoraw li residenti kollha affettwati minn dan il-proġett. Spjegat ukoll li mid-diskussjoni rriżulta li s-Sindku Laburista qasbis kien fehem x'fiha l-mozzjoni li ressa u stess. Alessia Bsajla Żammit referit ukoll għad-dewmien fl-ewwel xhur taħt din it-tmexxija meta jiġu biex jiddaħħlu oġġezzjonijiet mal-Awtorità tal-Ippjanar, oġġezzjonijiet li l-Kunsill lokali ikun qabel li jsiru. Dan waqt li s-Sindku eskluda lill-Kunsilliera Nazzjonalisti minn ċertu attivitajiet fosthom konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru Ian Borch fil-Park tal-Absi. Dan kollu juri li s-Sindku Laburista għandu interess imexxi il-Kunsill lokali b'mod partiġan flok l-interess ta' raħal maqut tenniet Alessia Bsajla Żammit.